F'pass ieħor lejn viżjoni fit-tul li taqqat il-wirt kulturali mal-innovazzjoni kif indikat fil-Viżjoni Malta 2050, il-ħamis filgħodu tnediet l-Istrateġija Nazzjonali għall-Artiġjanat. Ma' dan tħabbar investiment ġdid f'park ta' divertiment tal-familji fil-villaġġ tal-Artiġjanat f'Taqali, bilan li toħloq esperjenza rikreattiva ġdida fil-post. L-istrateġija tpoġġi lill-artiġjani lokali fiċ-ċentru tal-proċess u tindirizza b'mod dirett l-isfidi li ilhom jaffettwaw lis-settur filwaqt li tiftaħ il-bibien għal opportunitajiet ġodda ta' tkabbir u innovazzjoni, kif spjega l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Maltija għall-Artiġjanat. Hija xhieda tal-impenn kollettiv tagħna u tal-Gvern biex is-settur inkomplu nsaħħuh, nrawmuh u ovvjament immexxuh ma' żminijiet tal-lum. L-istrateġija wkoll tidentifika n-numru ta' prioritajiet li jeħtieġu intervent immedjat fosthom l-appoġġ u l-għajnuna finanzjarja, il-protezzjoni u r-regolamentazzjoni tas-settur, l-iżvilupp tan-negozju kif ukoll kumpaniji ta' sensibilizzazzjoni u sforzi promozzjonali. Oqsma oħra kruċjali jinkludu l-edukazzjoni u t-taħriġ, l-innovazzjoni, is-sostenibilità u l-kollaborazzjoni bejn diversi atturi. Għal kull wieħed minn dawn l-oqsma, l-istrateġija tippreżenta sett ta' azzjonijiet konkreti u mirati maħsuba biex jitrasformaw l-isfidi f'opportunitajiet reali. Bekk jiġi assigurat it-tkabbir u s-sostenibilità tas-settur, b'attenzjoni partikolari lejn dawk is-snajja li jinsabu f'riskju li jintilfu. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri tenna li l-wirt kulturali Malti ma jinkludix biss binjiet storiċi u fortifikazzjonijiet iżda wkoll l-identità kollettiva tal-poplu Malti ta' storja, drawwiet u snajja li għaddew minn ġenerazzjoni għal oħra. Minkejja dan tenna li sal-lum qatt ma kienet teżisti strateġija holistika li tindirizza b'mod dirett l-isfidi li qed jiffaċċja s-settur fer ta' teknoloġija u innovazzjoni maġla, b'riskju li jintilfu l-impjiegi imma wkoll ħiliet uniċi li jagħmlu parti mill-identità nazzjonali. Brabta ma' sejħa għal park tal-familja fiż-żona, il-Ministru qal li dan għandu jservi bħala attrazzjoni għal Maltin u turisti, b'enfasi bħala ċelebrazzjoni tal-kreattività u l-wirt kulturali tagħna. Il-familja ġdid biswiet l-Artisanal Village li jkun b'tema Maltija u allura hemmhekk qed naraw li jekk ħajkun hemm daw il-parks ta' divertiment tal-familja ma jkunx sempliċement park kummerċjali ma jkun marbut mal-istorja ta' pajjiżna u allura tkun attrazzjoni kemm turistika kif ukoll għall-familji Malti u Mawċi li tkun allaċċjata mal-villaġġ tal-Artiġjana ġewwa Taqali. Allura n-nies li jridu jattendu hemmhekk jkunu qed jgħaddu wkoll mill-villaġġ u allura jkunu qed jaraw mbagħad anke l-Artiġjana u jkunu prospetti klijenti tagħhom.